F'Birzebbuġa Joseph Muscat irreaġixxa l-aħħar dikjerazzjoni li sa issa l-Unjoni Ewropea għadha mallokax fondi għal pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija u għadha tara jekk tallokax fondi għal studji dwar dal-proġett. Qal li din id-dikjerazzjoni ma kienet l-ebda sorpriża għal Partit Laburista. Din id-dikjerazzjoni tkompli tikkonferma kemm dan il-Gvern m'għandux pjan fil-qasam tal-enerġija. Jien fil-fema tiegħi turija li m'hemm l-ebda tip ta' pjan. X'inhu l-uniku pjan? L-uniku pjan huwa li l-nies nippruvaw imbeżżawhom bin-negattività. Jiġifieri jekk tara l-kampanja sfortunatament tal-Partit Nazzjonalista f'dawn il-ġimgħat kienet iċċentrata biss mhux x'qegħdin joffru, imma biex jmaqdru jew jikkritikaw jew jbeżżaw. Il-mexxej Laburista qal li waqt li tibeżża lin-nies ta' Birzebbuġa u l-madwar bil-pjan li għandu l-Partit Laburista l-qasam tal-enerġija, Lawrence Gunzi ma missitux qalbu u ma għamel xejn għal dawn l-istess nies li ilhom żmien twil esposti għall impjanti li ma jagħmlux tajjeb għas-saħħa u l-ambjent. Jekk qalbu tant ittieħ li hemm periklu dwar żewġ tankijiet tal-gass naturali, għaliex ma għamel xejn għal poplu ta' Birzebbuġa matul dawn is-snin kollha meta kien espost għal dan kollu. Il-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista huwa bbażat fuq teknoloġija li diġà taħdem f'pajjiżi oħra, bil-kuntrarju tal-esperiment li sar bl-impjant tal-BWSC. L-impjant li jaħdem bil-heavy fuel oil sar f'postijiet oħra. Il-filter jgħidu l-abatement system. Il-filter illi qed jintuża miegħu intuża f'postijiet oħra, imma il-filter ma' dil-power station qatt ma ntużaw flimkien. Dik hija l-verità u naħseb tistgħu tinnotawhom ċertu affarijiet illi jiġru. Dak huwa esperiment bis-saħħa tan-nies. Qegħdin jippruvaw l-affarijiet. Aħna m'aħna ħanippruvaw xejn. Dak illi qegħdin nipproponu aħna huwa tried and tested. Joseph Muscat qal li kulħadd huwa disgustat bil-mod ta' kif is-sisien tal-politika ġew imreda bl-iskandlu tal-għoti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt, wieħed mill-ar skandli politiċi li qatt seħħew u li sa issa minnu ħareġ biss it-tip of the iceberg. U din it-tip ta' politika mhijiex il-politika li naspira li naħdem fiha, nemmen li mhijiex il-politika li n-nies iridu, allura rridu nagħtu tindifa ċara. U għalhekk hemm bżonn ta' bidla fid-direzzjoni u dik hija waħda mill-għażliet. Ħadd ieħor qed jgħid m'hemm bżonn bidla fid-direzzjoni, more of the same, nibqgħu kif aħna. Aħna qegħdin ngħidu bidla fid-direzzjoni dwar it-tip ta' politika u l-indafa fil-politika. Joseph Muscat qal li l-analiżi tal-Prim Ministru li għandu l-problemi x'ma qegħdix lin-nies turi li Lawrence Gunzi mhux qed jifhem kif għandha ssir il-politika. Il-mexxej Laburista qal li l-akbar sinjal li n-nies jistgħu jibagħtu għal bidla fid-direzzjoni huwa li nhar is-Sibt jivvutaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Jien għadni mhuwiex kuntent biżżejjed bl-ammont ta' nies li ġabru l-dokument tal-vot, nemmen li hemm ħafna iktar persuni illi jridu jibagħtu sinjal illi qed jgħidu li s-sinjal ħajibagħtuh billi ma jivvutawx u jien nemmen illi nistgħu nikkonvinċuhom sabiex jiġbru dak id-dokument tal-vot u nhar is-Sibt jmorru jivvutaw għall Partit Laburista jekk jogħġobkom għajnuna b'dan kollu. Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow today. We